Frar u Marzu, x'għandhom komuni? Normalment huma l-aktar xarej illi fihom nagħmlu kuraġġ biex nibdew bidla fiżika. Għaliex, għax wara Jannar qisu kulħadd jibda jissetilja. Kulħadd qisu jibda jinduna li jisma' dawk ir-riżoluzzjonijiet kienu biss qisu xewqat fl-arja illi fuqhom ma tantx għamilna affarijiet. U apparti minn hekk allura wara li għaddi Jannar frar qisu dak li kun jgħid isma' issa wasal iż-żmien li vera bis-serjetà nara x'se nagħmel mela ħanfittex l-għajnuna. Marzu jibda qisu bil-mod jisħon naqra temp kif rajna pereżempju anke llum, isu fil-li kien temp igraffi li temp sabiħ, allura dak li kun jibda jiftakar illi oj dalwaqt nibdew inqaxtu. U nistidinkom, mhux qed ngħidilkom li neċessarjament huwa tajjeb illi intom tkunu motivati bit-temp biss, imma nistidinkom kif għandkom dil-motivazzjoni iktar mis-soltu, illi taħt fuq ċans u tajdu isma' issa xoqqaf moxta illi jiena nagħmel xi ħaġa. U ħafna nies jgħiduli kemm hu wiebes il-bidu, kemm hu diffiċli biex ngħid ħanibda. Jiena qed nistidinkom biex tagħmlu dal-kuraġġ illi bis-saħħa tat-temp iwa intom tibdew xi ħaġa u tibdew xi ħaġa bis-serjetà. Biex nagħmlulkom iktar faċli aħna in New Better Life qed nagħmlu programm sempliċi ħafna fis-sens illi aħna ħanagħmlu programm ta' xahar exercises intensivi illi daw ikunu nofsija u nofsija bis-sens biex naħarqu xaħam u biex nittonjaw. Fej aħna bħala schedule għandna diversi sessions. Għandna sessions madwar 4 u ġieli anka 6 matul il-ġimgħa, ġifieri jibdew mis-6 ta' filgħodu, bl-aħħar session normalment tkun 8 ta' filgħaxija biex ikollna range qawwija ta' ħinijiet tajjeb u jkollna anka 2 sessions il-ħadd u ħajibda jkollna 3 sessions is-sibt ukoll. Ġifieri mit-tnejn sal-ħadd ħajkolkom ħafna ħinijiet illi tistgħu tażlu anytime minnhom. Mhux bil-forsi eżempju tajdu nhar ta' tnejn mur bil-fors fis-7, imma tista' tgħid isma' jekk illum ħammur fis-7, għada ħammur fil-5 u pitada mmur fis-6, eċetera eċetera. Hemm ħafna ħinijiet biex innaqsu l-iskuża illi m'għandniex ħin, jew inkella innaqsu wkoll l-iskuża illi session hija twila wisq għax għandna nagħmluha nofsija, però nofsija biex naħarqu xaħam biex nittonjaw. Kif ukoll ħajkollkom eating plan sempliċi magħmula minn nutritionist tagħna illi ħadd tagħtikom naqra idea ta' x'ħad tibdew tieklu avolja għadu l-ewwel xahar tagħkom biex kemm jista' jkun inġibu kemm jista' jkun riżultati. U biex nagħmlulkom l-aktar faċli, dan il-programm qed nagħmluh għal just 49 euros għal dak kollu li semmejtilkom, mela ħadd tiġu kemm il-darba tridu. Nissuġġerulkom mill-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. Ħajkolkom eating plan, ħajkolkom anka introduction meeting fejn niltaqgħu biex niddiskutu naqra punti bażiċi u ħajkun hemm anka small group consultation ngħidu ġifieri consultation żgħira fejn nitlu fiktar fid-dettall biex number 1 naraw kif intom sejrin, number 2 naraw anka fejn nistgħu ntejbu u number 3 naraw kif se nkomplu nibnu fuq dan ix-xahar minn issa l qudiem. Mela bħal dejjem daw il-programm il-qosra jintlew f'kemm Alla ħalaq ftit ħin tajjeb u ħan nistidinkom allura biex tirreġistraw malaj kemm jista' jkun ħalli l-post tagħkom ikun garantit. Issa, biex titlu mela biex tirreġistraw ħażur din il-website www.fatlossmalta.com www.fatlossmalta.com. Jkolkom bżonn xi għajnuna tistgħu tikkuntattjaw anke lili personalment u nqabbadkom ma' min jista' jgħinkom jew ngħidkom jiena stess. Mela www.fatlossmalta.com għal min ħajreġistra bejn illum u l-10 ta' Marzu il-programm ħajkun speċjali ta' 49 euros. Wara l-10 ta' Marzu il-programm jola. Allura, m'hemm xejn titlef billi tapplika llum jekk xorta taf li inti għandek bżonnu u jekk xorta taf li inti ħadd tagħmlu might as well tifranka xi ħaġa kif iħobb jagħmel kulħadd insomma. Niltaqgħu.